Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum il-Knisja tfakkar lil San Piju minn Pietrelcina. Dana wieħed mill-aħwa kapuċċini li urina eżempju ta' qdusija permezz tal-kelma ta' Alla li kien jipritka, permezz ta' sijat twal fil-qrar li kien jiddedika għal-fidili. Ukoll tal-għaqda sħiħa tiegħu mal-mulej fit-talb fil-kontemplazzjoni. Ejjew għalhekk nitolbu lil Alla llum bil-interċessjoni ta' dan il-qaddis biex aħna wkoll infittxu dejjem li nsiru ħaġa waħda mal-mulej Ġesu. U fil-bidu ta' din il-qudiesa ejjew nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, intajt lis-saċerdot San Piju minn Pietrelcina il-grazzja speċjali li jieħu sehem fis-salib ta' ibnek u permezz tal-ministeru tiegħu ġeddiet leġubijiet tal-ħniena tiegħek. Atina bl-interċessjoni tiegħu li maqudin bla għeda mal-passjoni ta' Kristu inkunu nistgħu naslu ħenjin fil-glorja tal-qawmien. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Ażiż, inwissik quddiem Alla li jagħti l-ħajja lil ħlejjaq kollha u quddiem Kristu Ġesu li xehed u għamel l-istqarrija sabiħa quddiem Ponzju Pilatu. Inwissik biex tħares l-istruzzjonijiet li rċevejt u żżomm ruħek bla teba u bla ħtija sa jum id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu li jagħti urija f'waqta. Dak li juħini li hu waħdu setani, is-sultan tas-slaten u s-sid tas-sidien li hu biss ma jmut qatt u jammar f'dawl li ħadd ma jista' jersaq lejh u li jebda bniedem qatt ma rah u anqas qatt ma jista' jarah lilu ġieħ u seta' għal dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien, idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi, idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi. Għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art, għaqdu bil-ferħ lill-mulej, idħlu quddiemu bana ferriħi. Flimkien, idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi. Kunu għafu li Jahwe u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Flimkien, idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi. Idħlu bana ta' ħajr mill-bibien tiegħu bit-tifħir fil-ftieħi tat-tempju tiegħu. Roddulu ħajr u bierku ismu. Flimkien, idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Flimkien, idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma t'Alla
qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien inġemet kotra kbira ta' nies illi kienu ġejjin lejn Ġesu minn kull belt u qalilhom din il-parabola. Wieħed bidwi ħareġ jiżra ż-żerriegħa li kellu. Huwa jiżra xi żerriegħat waqgħulu mal-mogħdija u ntrifsu. U l-asafar tal-ajru naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fuq il-blat u nibtu u nixfu għax tira ma kellhomx. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. Oħrajn waqgħu fart tajba u nibtu u għamlu l-frott kull waħda 100. Kif qal dan refa' leħnu qal min għandu widnejn biex jisma' ħajisma'. Id-dixxipli tiegħu staqsew x'kienet dik il-parabola u qalilhom: lilkom ingħata li tarfu l-misteri tas-saltna ta' Alla, iżda lill-bqija bil-paraboli biex iħarsu ma jarawx u jisimgħu u ma jifhmux. Il-parabola mela hija din: iż-żerriegħa il-kelma ta' Alla. Dawk ta' matul il-mogħdija huma dawk li jisimgħu imbagħad jiġi x-xitan u jaħtfilhom il-kelma minn qalbhom li ma jmorrux jemmnu u jsalvaw. Dawk ta' fuq il-blat huma dawk li meta jisimgħu il-kelma jilqawha bil-ferħ iżda billi ma jkollhom xeruq jemmnu għal ftit ta' żmien u meta jiġi fuqhom it-tiġrib jitilqu. Dawk li jaqgħu qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu, iżda aktar il-qudiem l-inkwiet żejjed u l-għana u l-pjaċiri tal-ħajja joħonquhom u l-frott tagħhom ma jsirx. Imma dawk li jaqgħu fart tajba huma dawk li jisimgħu l-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ir-riflessjoni tagħna fuq dan il-Vanġelu li għadna kemm qrajna u anke fuq is-silta fejn San Pawl lil Timotju jiktiblu u jħeġġu tant biex ikun bniedem ta' Alla hija intimament provvidenzjalment marbuta ma' din il-festa li llum nagħmlu lil San Piju ta' Pietrelcina għaliex tassew San Piju kien bniedem illi ħalla l-kelma t'Alla tinżel fir-ruħ tiegħu u r-ruħ tiegħu kienet dejjem lista biex tilqa' u tagħti l-frott minn dak illi Alla oġbu jiżra fil-ħajja tiegħu. Imma biex nifhmu sew anke dak illi għamel lil San Piju ta' Pietrelcina qaddis kif nafuh illum, irridu nħarsu lejn dawn iż-żewġ siltiet tal-kelma t'Alla u nippruvaw nifhmuhom u naqduhom flimkien għal ħajja tagħna bħala eżempju, bħala talima għal ħajja tagħna. Għandna l-ewwel nett lil San Pawl lil Timotju qiegħed jgħidlu: kun inti bniedem illi żżomm f'ruħek bla teba, bla ħtija u li żżomm fiha dak kollu li intallimt fuq Ġesu. U meta jitkellem fuq Kristu lil Timotju San Pawl qed jagħmel dan l-innu, dan l-eloġju, dan it-tifħir biex ifakkar lil Timotju illi dak illi hu Kristu għalina fil-misteru kbir tiegħu bħala sultan ta' slaten, bħala sultan tal-qalb tagħna huwa tant kbir, jgħidlu San Pawl, jammar f'dawl li ħadd ma jista' jersaq lejh u li jebda bniedem qatt ma rah u anqas qatt ma jista' jarah.
Dan huwa Kristu illi jidħol bil-qawwa tiegħu fil-ħajja tagħna, isaħħar il-ħajja tagħna. Jitlobna nimxu warajh, jgħidilna biex inkunu tiegħu. L-istess Ġesu illi meta l-Missier ried sar bniedem bħalna u aħna rajnih jimxi madwarna u tkellem magħna u tagħna wkoll it-talim u l-eżempju tal-ħajja tiegħu u waħda mit-talimiet li llum propju rajna f'dan il-Vanġelu hija kif inħallu l-kelma talla tinżel fil-qalb tagħna biex tagħti l-frott. Mela Ġesu li huwa misteru kbir fil-imħabba ta' Alla għalina, imma Ġesu li jersaq viċin tagħna ma jħallinix waħidna, anzi, u stess isir għalina il-verb, il-verità, isir it-triq li minna aħna naslu għand il-Missier. Il-qaddis li llum qegħdin infakru San Piju ta' Pietrelcina, il-kobor tiegħu kien illi rnexxielu jaqqat il-ħajja tiegħu ma' dawn iż-żewġ misteri kbar fil-ħajja ta' Kristu. Il-kobor tad-divinità ta' Kristu illi huwa kontinwament kien jikkontempla u fl-istess ħin l-għotja s-servizz li Kristu ta' permezz tal-inkarnazzjoni u redenzjoni fejn ta' lilu nnifsu għalina mhux biss biex aħna narfu l-Missier, imma biex jressaqna lejn il-Missier, jaqqadna mill-ġdid ħaġa waħda mal-Missier ħankunu uliet adottivi. Il-ħinijiet twal li San Piju ta' Pietrelcina kien jiddedika għal-qrar huma biss waħda mid-dimensjonijiet tal-ħajja sabiħa ta' dan il-qaddis. Fihom kien jara filli il-Missier qed isejjaħ lil dawk li jersqu qudiemu biex bil-misteru tas-salib u l-qawmiem mill-mewt ta' Kristu jirċievu l-grazzja tal-Ispirtu li ttihom ħajja ġdida, li jgħixu ħajja ġdida. U għalhekk aħna lkoll li rridu nħarsu lejn dan il-qaddis, rridu nimxu fuq l-eżempju tiegħu, ejjew nitolbu lil Alla biex il-kelma li aħna nisimgħu tiegħu tinżel fil-qalb tagħna, fil-ħajja tagħna u li aħna nipprovdu lil Alla art tajba fejn iż-żerriegħa tal-grazzja tiegħu li hu qiegħed fina tkun tista' tagħti ħafna frott. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Ħuti eżiż, aħna nagħtu ġieħ illum lil San Piju minn Pietrelcina nitolbu bil-ħeġġa kollha lil Alla biex fil-Knisja tiegħu qatt ma jonqos l-att ta' dawk li jikkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba fis-saltna ta' smewwiet. Bierek nitolbuk Alla tagħna lil Papa u l-isqfijiet kollha u kattar il-ħidma tagħhom kollha imħabba b'risq il-Knisja imwaqfa minn Kristu ibnek. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Missier Qaddis nirringrazzjawk tad-don li tajt lill-Knisja bil-familja Franġiskana, għamel nitolbuk li ibnek jibqa' magħha f'lejxin ġenwin tal-Evanġelu tal-membri tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Qaddes Missier Qaddis bl-interċessjoni ta' San Piju minn Pietrelcina lis-saċerdoti tagħna u anqal aktar żgħażagħ sabiex bħalu iħadnu l-ħajja reliġjuża u saċerdotali. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-morda kollha li jinsabu fi djarna u fl-isptarijiet u għal dawk kollha li jinsabu f'kull xorta ta' bżonn biex it-talb tagħna lihom ikun ta' faraġġ u qawwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Aħna nxandru l-kobor tal-iġubijiet tiegħek fil-qaddisin tiegħek, inresqulek dawn it-talbiet tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej, aħna u nħejju ruħna biex niċċelebraw din il-liturġija Ewkaristika, nitolbuk tħeġġeġ qlubna b'dik l-imħabba li kienet il-qawwa tal-ħajja kollha ta' San Piju minn Pietrelcina. Biex b'qalb safja u ħeġġa ta' mħabba nofrulek dan is-sagrifiċċju. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Fil-ġemma ferħana tal-qaddisin tiddi l-glorja tiegħek u r-rebħa tagħhom tiċċelebra d-doni tal-ħniena tiegħek. Il-ħajja ta' San Piju minn Pietrelcina toffrilna eżempju, l-interċessjoni tiegħu toffrilna għajnuna u l-għaqda fil-grazzja toffrilna rebħa ta' mħabba tal-aħwa imsaħrin bix-xhieda tiegħu nitqabdu t-taqbida tajba tal-fidi biex naqsmu miegħu fis-sema il-kuruna tal-glorja bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħaj il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sekħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu flimkien it-talba li Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. O Alla missierna, int li tmajtna bil-ħobs tal-ħajja, għamel li nimxu fuq l-eżempju ta' San Piju ta' Pietrelcina, aħna nqimuk bis-servizz li natuk u int imlina bl-imħabba bla taqta tiegħek għal ġid taħutna l-bnedmin. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti huwa proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom għall-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smattaltana ħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għaliki smattaltana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġel, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina,
xebba dejjem marbuta mal-Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewkba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Affrilna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna, Amen. talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek.
int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Ummalla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.